Fir-raħal pittoresk tax-xara Għawdex ser jittella presepju ħaj b'differenza, presepju għalon it-triq. Mill-kumdità tal-Korozza wieħed jista' jara xeni u episodji ħajjin li jikkaratterizzaw lil kull presepju tradizzjonali Malti, mis-suq tal-Bejjija l-Raja, Suldatu u l-Madonna u San Giuseppe bil-Bambin. Dan il-presepju ħaj se jibda l-għada tal-miliet u għandu għaddej sa' 29 ta' Deċembru mill-5 sa' 9 ta' filgħaxija. Id-daħla se tkun minn għajn qasab in-naħa tan-Naduru l-presepju jispiċċa fix-xara fi triq li twassal għal barja popolari tar-Ramla l-Ħamra. Kullej se jkunu jistgħu jitlu 120 karozza u f'kull vettura irid ikun hemm minn tal-inqas 2 passiġġieri li l-lbis tal-maskra huwa obbligatorju. Apparti l-presepju ħaj fir-raħal tax-xara se jkun hemm ukoll diversi wirjiet ta' presepji maħdumin bl-idejn